سلام عليك ماريا per grazia mia il mole mie il mole mie إنبك انت في وسط النساء وإنبيرك الفراق تالجوفتيك جسوس Ave Maria Ave Jien Sister Teresa Camilleri Agostinjana insellimlek u nilqek għal riflessjoni oħra dwar Omna Marija. Insejħu is-semmija f'wostna Trinità Qaddisa bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Naraw Marija Omna is-semmija ta' x'biħsieba tallimna llum mit-titli oriġinali li tagħna Don Tonino Bello permezz tal-ktieb tiegħu li jġib it-titlu Marija Mara ta' żminijietna. U se nirriflettu llum fuq titlu verament bżonjuż li jġib l-isem Marija Mara ta' Skiet. Fost il-ħafna ismijiet mutija lil Marija fejn ma nafx l-aktar li għandek tammira ix il-fantasija tal-poeti jew il-ħlewwa tal-pjetà popolari qed jgħid Tonino Bello għal imma sibt wieħed straordinarjament suġġestiv li hu Marija Katedral tas-Silenzju. M'għandniex xi ngħidu, illum sar diffiċli idduq is-silenzju fil-katedrali tal-bliet il-kbar, imma min jidħol fihom b'xewqa li jitlob dejjem se jsib ir-rokna tajba. Jekk ipoġġi u jfittex biżżejjed jerfa' ħarstu mill-art u s-skiet isibu moħbi hemm fuq qalb id-dellijiet tal-ħnejjiet u fejn jiltaqgħu il-kustilji tas-saqaf, anzi iktar il fuq ukoll għax jekk iħalli s-seħer tal-għoli tas-saqaf jiġbdu lejh ikun jista' jimraħ fil-ħsieb huwa wkoll bħal poeta tal-infinit li jaħseb spazji bla tarf lil hemm minn dik u skiet sopranaturali u l-ħemda l-aktar profonda. Marija is-semmija hija appuntu bħal katedral gotiku li ħares fih dik is-sikta b'mod kważi għajjur. Lanqas meta titkellem Marija ma tiksirha l-istess kif il-ħemda tat-tempju li hemm fil-għoli tilab mad-dawl imlewna ta' twieqi b'żewġ arkati u mal-interzjar tal-kapitelli u mal-ħnejjiet tal-absidejiet ma tinkisirx imma iktar tiġi eżaltata mill-krib tal-organi jew mill-kadenzi misterjużi tal-kant Grogerjan li jitilgħu minn isfel. Insaqsu imma għaliex Marija hija katedral tas-silenzju? Għax Marija hija mara ta' ftit kliem. Fil-Vanġelu bil-kliem tiftaħ ħalqa 4 darbit biss. Fejn? Fit-tħabbira tal-Anġlu. Meta tintona l-Magnificat, meta issib lil Ġesu fit-Tempju u f'Kana tal-Galilea. Imbagħad wara li tkun irrikmandat lil qaddejja tal-festa tat-tieġ biex jagħtu widen għall-unika kelma li tiswa, Marija tiskot għal dejjem. Is-semmija imma s-skiet ta' Marija mhuwiex biss in-nuqqas tal-kliem ta' mhuwiex il-vojt mill-ħsejjes.
u lanqas ir-riżultat ta' ascetika partikolari tas-sobrijetà, imma hu l-amara teoloġika li tħabdan preżenza. Il-qoxra ta' xi ħaġa sħiħa, il-ġuf li ħares fih il-kelma Ġesu li sar bniedem f'ġufa. Wieħed mill-aħjar versi tal-ittra lir-Rumani joffrilna mod kif għandna ninterpretaw is-Skiet ta' Marija. Jitkellem fuq Ġesu Kristu bħala ir-rivelazzjoni tal-misteru li kien moħbi fis-skiet fl-eternità. Kristu, misteru fis-skiet, moħbi, jiġifieri sigriet, litteralment imgeżwer Kristu fis-skiet. Fi kliem ieħor, il-verb ta' Alla fih dan l-eternità kien imfaxxat fis-skiet. Meta daħal fil-ġuf tal-istorja ma setax ikollu faċeċ oħra u Marija x'għamlet? Offrithomlu bil-preżenza tagħha. U hekk Marija komplit tawlet fuq din l-art dak is-skiet misterjuż tas-sema, saret simbolu għal min jixtieq iżomm mistura is-sigriti tal-imħabba. U għalina l-kol, mifnija kif aħna mill-ħafna storbju, saret Marija teżor silenzjuż tal-kelma. Baqgħet tos f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. Induru fl-imkien, eżis semmija lejn omna Marija u ngħidula Santa Marija mara tas-skiet. Daħħalna fl-iskola tiegħek. Żommna mbeda mill-fira tal-ħsejjes li fiha nirriskjaw li nistordu. Ipperswadina li fis-skiet biss jimmaturaw l-affarijiet il-kbar tal-ħajja bħal huma il-konverżjoni, l-imħabba, is-sagrifiċċju, il-mewt. Santa Marija, mara tas-skiet, erġa' ħudna lejn lejjum tal-paċi. Eħlisna mill-assedju tal-kliem, minn dak tagħna qabel xejn, imma anke minn dak tal-oħrajn. U li tl-istorbju aħna naħsbu li nistgħu nżarmaw in-nuqqas ta' ċertezzi li jitturmentawna billi nafdaw ruħna fil-fruwat tad-diskors bla waqfien tagħna. Femna Marija li Alla jista' jitkellem biss meta nkunu skitna aħna. Sħab tal-kjas, ipperswadejna aħna ruħna li nistgħu neżorċizzaw il-biża' billi nollu l-volum tal-istrumenti tagħna. Enna Marija nifmu li Alla jikkomunika mal-bniedem biss fuq ir-ramel tad-deżert u li leħnu m'għandu xejn x'jaqsam mad-deċibel tal-istorbju tagħna. Marija, fissrilna s-sens profond ta' dik is-silta ta' ktieb l-erf li konna naqraw fil-miliet u timlina bil-għaġeb li tajt waqt li ħemda ta' kwiet kienet taħkem fuq kollox u l-lejl kien jaqbes nofs il-mixja tiegħu, il-kelma setana tiegħek mit-tron tas-Sultan tas-sema niżlet f'nofs dik l-art. Nitolbuk Marija, erġa' ħudna ħdejn dak il-ġimiel tal-għaġeb tal-ewwel presepju u erġa' għanqlilna f'qalbna in-nostalġija ta' dak il-lejl tas-skiet. Santa Marija mara tas-skiet, irrakkuntalna dwar l-appuntamenti tiegħek ma' Alla. F'liema medet ħadrana kont issajja fin-nofstanari
tar-rebbija Marija, bot mila ta' Nazzaret biex tisma' leħnu. Fil-maċquq tal-blat kont tistaħba fit-tfulitek biex il-laqgħa tiegħek miegħu ma tiġix ipprofonata mill-vjolenza tal-istorbju tal-bnedmin. Fuq liema stieħi tal-Galilea taħt qamar mimli kont timla is-sariet tas-salmodiji lejlija tiegħek waqt li t-taqtieħ tal-brimb hemm isfel fil-pjanura ta' Dwieli kien l-uniku sfond mużikali għal-ħsibiet tiegħek ta' kastità Marija. U nsaqsuk ta' nerġgħu, x'diskorsi kont tagħmel Marija ħdejn l-għajn tar-raħal ma' sħabek ta' ġbubitek? U x'kont tgħidu lil Giuseppi meta manżul ix-xemx kien jaqbadlek idejk u joħroġ jippassiġġja miegħek lejn il-medet ta' Esdraelon u meta f'jum xemxi kien jieħdu ħdejn l-għadira ta' Tiberija? Il-misteru Marija li kont qed taħbi f'ġufek tarraftulu bil-kliem jew bidmuħ ta' ferħ. Barra xema Iżrael u l-monotonija tax-xita miġbura fil-kanali, x'ilħna oħra kienu jidwu fil-ħanut tal-Mastru Daxxa fl-iljieli xitwin. Li hemm it-teżor ta' qalbek kellek ukoll xi reġistru sigriet Marija li fih kont niżel il-kliem ta' Ġesu? X'għedtu lil xulxin għal 30 sena sħaħ madwar dik il-mejda ta' familja f'Qajra. Santa Marija, mara ta' skiet, daħħalna fl-iskola tiegħek, żommna mbeda mill-fira ta' ħsejjes li fiha nirriskjaw li nistordu sal-punt li niġġennu. Ħarisna mill-kilba errieda għall-aħbarijiet li tarraxna għall-bxara it-tajba. Għamilna operaturi ta' dik l-ekoloġija akustika li troddinna l-gost tal-kontemplazzjoni imqarfla tal-metropoli. Ipperswadina Marija li fiskiet biss jimmaturaw l-affarijiet il-kbar tal-ħajja li huma il-konverżjoni, l-imħabba, is-sagrifiċċju, il-mewt. Ħaġa tal-aħħar nixtiequ nitolbuk, l-aktar ħelwa, int li bħal Kristu fuq is-salib doqt iskit ta' Alla, la titbiet qatt minn ħdejna fis-sija tal-prova, meta x-xemx tinħeba għalina wkoll u s-sema ma jweġibx għall-karba tagħna u l-art tidwi battala taħt il-passi tagħna u hemm ċans li l-biża' tal-abbandun iġalna niddispraw. Inti jibqa' magħna Marija f'dak il-waqt ikser ukoll iskiet biex tlisnilna kelmiet ta' mħabba u nħossu fuq il-ġilda tagħna it-tferfir tal-għajt qabel ma tilħaq it-temna l-agonija tagħna. U issa semmijak u f'dan it-titlu din omna se tallimna kif inkunu ubbidjenti. Għax hi Marija dejjem hekk kienet mara ubbidjenti. Spiss tisma' min jitkellem dwar ubbidjenza għamja, dwar ubbidjenza truxa, tafu għaliex? Biex nispjegalkom ikolli nirrikorri għall-emotoloġija li kultant tista' tgħinna anki fl-axxetika. Tobdi ġejja mill-Latin ob odire li tfisser tisma' billi toqgħod quddiem xi ħadd.
Meta skoprejt mnejn ġejja din il-kelma jien ukoll ftit li struħi mill-kunċett fazz ta' obbedjenza mifhuma bħala it-tixxin passiv tar-rieda tiegħi u fimt li b'xejn ma tiġbaħ anqas mill-bogħod lill-attaġġjament servili ta' min ibaxxi rasu għal kollox. Min jobdi ma jneħħix il-libertà tiegħu eżis semmija, imma iktar jara mollija. Ma jissakrifikax it-talenti tiegħu imma jħaddimhom fil-loġika tad-domanda u tal-offerta. Ma javvelix ruħu għar-rwol umiljanti ta' xi ħaġa mekkanika imma jċaqla fih l-aktar mekkaniżmu profondi ta' smigħ u ta' dialogu. Hemm frażi mill-isbaħ li sa xi żmien ilu konna naħsbuha skoperta ta' snin tal-kontestazzjoni. Tobdi fuq riġlejk. Tidher frażi sospettuża imma fil-fatt jeħtieġ naqbduha bil-pinzetta. Hija l-kixfa tan-natura awtentika tal-obbedjenza li d-dinamika tagħha tissuponi li xi ħadd li jitkellem u ieħor li jwieġeb. Wieħed li jagħmel il-proposta tiegħu b'rispett u ieħor li jilqagħha b'imħabba. Wieħed li bla del ta' vjolenza jindika proġett u ieħor li bil-ferħ jinterjorizza l-indikazzjonijiet tiegħu. Eżis semmija, fil-fatt tista' tobdi biss jekk tkun wieqa fuq riġlejk. Fuq irkubtejk tkun taqdi mhux tobdi. Kun iċċedi mhux tħobb. Kun tirrassenja ruħek mhux tikkollabora. Mariża ngħidu aħna li kollha tgħid iva għax-xewqat kollha ta' żewġa u ma tista' toħroġ qatt mid-dara ġuwajjur. U fil-għaxija meta jidħol lura d-dar fis-sakra u wliedhom jibku jitlaqqat sal daqqiet ta' ħarta bla ma tirreaġixxi, mara mafġa, mhix mara ubbidjenti dik. Il-mulej jum wieħed żgur għad ibattila, mhux għall-virtujiet tagħha imma għad-batijiet li soffriet. Kelma waħda, l-ubbidjenza ma tfissirx tibla l-moħqrija li ssirlek imma tagħmel esperjenza ta' libertà. Mhix skiet rassenjat quddiem l-oppressjoni imma il-laqa ħinja ta' pjan iktar għoli. Mhix il-ġest eżis semmija ta' min ibaxxi rasu u jibqa' waħdu mad-dispjaċiri tiegħu imma t-tweġiba ta' mħabba li titlob imma f'min jagħmel it-talba eleġenza iktar milli awtorità. Min jobdi xorta jibqa' jixtieq imma tant jitwaħħad mal-persuna li lilha jħobb li jlaqqa ir-rieda tiegħu ma' tagħha. Din hi l-analiżi loġika u grammatikali tal-ubbidjenza ta' Omna Marija żissemmija. Din il-ħlejqa mill-isbaħ ma ħalliet lil ħadd jaħtfilha l-libertà tagħha lanqas lil ħallieq. Imma bl-iva tagħha intelqet b'libertà f'idejh u daħlet fl-orbita tal-istorja tas-salvazzjoni b'tant għarfien responsabbli li l-Anġlu Gabriel reġa' lura fil-ġenna u wassal f'riġlejn il-mulej aħbar mhux binqas ħinja minn dik li kien ħa fuq l-art fil-vjaġġ tiegħu t'hemmhekk. U forsi ma nkunux niżbaljaw jekk l-ewwel kapitlu ta' Luqa insemmuh it-tħabbira tal-Anġlu lill-mulej iżda milli it-tħabbira
tal-Anġlu lil Marija. Induru lejkomna Marija u ngħidulek Santa Marija, mara ubbidjenti inti li kellek il-grazzja li timxi għad-del tal-oli, għamel li aħna wkoll bħalek, inkunu kapaċi infittxu l-wiċċ tiegħu. Inna nifhmu li fir-rieda tiegħu biss nistgħu insibu l-paċi u anke meta hu jipprovokana biex naqbżu għal ġodlam ħalli nistgħu nilħquh. Eħlisna mill-mejt tal-vojt u għatina ċertezza li min jobdil il-mulej ma jiċċaftarx mal-art bħal fi spettakolu perikolus mingħajr xibka biex tilqaw, imma se jaqa' dejjem fid-dirajn tiegħu, fid-dirajn ta' dan il-mulej. Santa Marija mara ubbidjenti, inti taf tajjeb li l-wiċċ ta' Alla sakemm għadna mexxina u isfel nistgħu insibuh biss fl-att ta' medjazzjonijiet tal-uċuq ta' bnedmin u li l-kelmiet tiegħu jaslu għandna biss f'eku f'qajjar tal-kelmiet tagħna ta' din l-art. Għalhekk għatina Marija l-għajnejn tal-fidi biex l-ubbidjenza tagħna tagħmel storja fil-ħajja ta' kuljum, fid-dialogu mal-medjaturi li minkejja il-ħajja qasira tagħhom u għażel bħala sinjal tar-rieda eterna tiegħu. Imma ħarisna wkoll mis-sodisfazzjon irħis u mir-rassenjazzjoni komda fuq it-tarġiet ta' nofs triq li jżommuna milli nitilgħu ħdejk. Fil-fatt, mhux darba u tnejn li l-istin tal-idolatrija li għadu ma ntefix fil-qalb tagħna jifxel mal-ubbidjenza evanġelika dak li hu biss atteġġament laqi u ma' virtù raffinata dak li hu biss vantaġġ baxx. Santa Marija, mara ubbidjenti inti li biex issalva l-ħajja ta' ibnek ħatta kontra l-ordnijiet tat-tiranni u fil-ħarba lejn l-Eġittu sirta lina l-ikona tar-reżistenza passiva u ta' diżubbidjenza ċivili. Għatina il-kuraġġ tal-oġġezzjoni kull darba li l-kuxjenza tissuġġerilna li aktar għandna nobdu lill-Alla billi lill-bnedmin. U biex f'dan id-disċerniment diffiċli ma jonqosniex id-dawl tiegħek, ħallina Marija tal-anqas b'dak il-waqt insejħulek hekk. Santa Marija, mara ubbidjenti, itlob għalina. U qabel nagħlqu eżis semmija induru nerġgħu lejn din l-om tagħna. U ngħidula bil-qalb, Santa Marija, mara ubbidjenti, int li kellek il-grazzja li timxi għad-del tal-oli, għamel li aħna wkoll bħalek inkunu kapaċi infittxu il-wiċċ tiegħu. Min qalbi nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.